rifletto f'emozjoni partikolari, emozjoni li hija r-rabja. Min fejn tiġi r-rabja? Ġesu jispjega u jgħallem dan il-mod. Darba fosl ħarin li d-disċipli tiegħu qalilhom, jekk inti tkun qiegħed ittella l-offerta u ħuk jonqsok xi ħaġa, l-ewwel mur irranġa magħhuk, imbagħad kompli bl-offerta tiegħek. Imma għalxiex Ġesu għalhekk? Ġesu jaf li meta inti xi ħadd jonqsok, inti ħatweġġa. U dik il-weġġa tqanqal emozzjoni negattiva, tqanqal ir-rabja. Ir-rabek ma tiegħux ħsiebha, taf toħodlok kontroll ta' ħajtek. Fil-moment li persuna titlef il-kontroll tal-ħajja tagħha, titlef il-paċi, titlef it-tranquillità tagħha. Ġieli smajna b'esperjenzi, ġieli smajna b'realtajiet meta persuna titlef rasha kapaċi tagħmel devastazzjonijiet. Waqt moment ta' rabja, persuna kapaċi tasal toqtol. F'moment ta' rabja ngħidu kliem diskors li ma taħsbux u għaffara jiddispjaċik. Ir-rabja jaf tibqa' tinġema ġewwa fik u tarilek ħajtek, konsegwenzi anke fuq is-saħħa. Jaf tasal biex tpatti. Imma x'għandi nagħmel jekk jien għandi dan is-sentiment ġewwa fija, jekk jien għandi din l-emozzjoni. Pietru darba fosl oħrajn il-Ġesu saqseħ mistoqsija. Għallu x'ikem il-darba għandi naħfer jekk meta ħija jonqosni. Għallu sa seba' darbiet? Mhux sa seba' darbiet, iżda sa seba' u sebgħin darba. Jiġifieri Ġesu qed jgħidilna m'hemmx limitu kemm għandi naħfer. Għalxiex m'hemmx limitu kemm għandi naħfer? Għax għandna bħala umani, bħala bnedmin, nonqsu lejn xulxin. Għandna d-difetti tagħna. Darba quddiem Ġesu ġabulu mara u akkużawha kienet prostituta. Ġesu qalilhom min m'għandu ġnub iwaddab l-ewwel ġebla. U jien ngħid il-Malti jgħid kull min jolli jdeħ, kulħadd għandu xixhom. Aħna l-koll nonqsu lejn xulxin, allura aħna l-koll għandna bżonn naħfru u għandna bżonn niġu maħfurin. Ekku tajb li f'dan il-moment nirriflettu, nirriflettu fuq it-talba tal-missierna hemm sentenza partikolari li Ġesu jgħallimna. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Hekk qed jagħmlu dan il-moment ta' riflessjoni llum. Naħfru lill-oħrajn għax għandna wkoll għandna bżonn min jaħfrilna. U dan kollu nagħmluh għall-glorja tal-Missier. Hekk hija flimkien illum nagħmlu pass, nieħdu deċiżjoni. Deċiżjoni li aħna nagħmlu din il-bidla. Hemm bżonn li din inċeduha mill-ħajja tagħna. Ħalli nkunu tassew ħils, ħalli tassew insibu l-fejqan, tassew insibu l-kuntentizza. Aw min jgħid naħfer iva ninsa le. Imma mhux hekk ngħidlek. Aħfer iva u ibqa' ftakar. Ibqa' ftakar li inti ħfirt. U dan għamlu mhux għalija, imma għamlu għalik personali. Għax fil-maħfra hemm il-fejqan, fil-maħfra hemm il-ħelsien. Għalhekk mulej Misser Qaddis, nitolbok tagħti l-forza, il-qawwa u l-kuraġġ sabiex din hija, din uħti, tasal għal din l-okkażjoni ta' maħfra, għal din it-deċiżjoni, għal glorja tiegħek. Glorja l-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi miegħek. Grazzi, Rodrik, xi kliem sbieħ. Nilqa' llum fil-